Inselmu l-kom u nil-għawkom għat-triqtana ta' din il-ġimgħa. U din il-ġimgħa għedin għawnek Marsa Xlok ġo triq il-Patrijiet Tereżjani. U jenam. Laħdin fi triq il-Patrijiet Tereżjani, x-tistenna li wħed jgħamil? Tmur tindaqa ma l-Patrijiet Tereżjani. Le, kon se jinżel sa' x-xatta Marsa Xlok. U la' u se jgħir x-xatta Marsa Xlok, jena ħanħodkom ftit il-bot fil-Knisja tal-Madonna tas-Silġ. U għedin għawnek Marsa Xlok li ju famous u maruf bħala l-villaċ ta' s-sajjeda. U najt jien jek tiġi fil-villaċ ta' s-sajjeda, ma t-mux kellem sajjed. Tlaqna. Bonġu. Bonġu. X'jismek jien? Jien. Ġorġ. Ġorġ, kif jien? Ġorġ. Bil-qiegħda fuq il-Bernell. Kif jien il-ħajja ta' s-sajjed? Mhux sajjed jien. Mhux sajjed. Mhux in-nimra ġa fejk jew. Eżatt. U kemm ilek sajjed? Mhux omri kollu. Omru kollu. U għandek iż-żar ukoll tilgħin? Le, għatlek għandi żgur konna mmurru fuq il-beħer hemm x'pallu ma tistux tew żgur miegħek. Issa veru aħjur f'nofsa beħer imma l-familja timmissiju eh. Mhux hekk le hekk. Tminti mill-barr hewdu. Qabel qabel askelkom mowbajs ma kellkom xejn llum il-ġurnata. Issa du s-satellajt fudu. Tajjeb. Internet m'għandniex għax xogħli. Isma' jien minn hawn nirringrazzjakom ta' xogħolkom tajjeb u awguri. Junior li ġejja u l-olju. Kifkun tixtieq tiġi tagħmel aħna. Mhux ma dawk dok. Mhux ħajja ġiek bla flus sadej. Dawk jitnu fuq il-beħer tibżux. Għandek tiġi magħna nisuk daqs beħri nisu. Intu samek daqs beħri. Aħna l-talabru trittim imxi magħna uħu kan tuħu pjaċir. U bħal għadtilkom din hija l-Knisja tal-Madonna tas-Silġ. Ftit il-bot iktar il-fuq fl-Olja hemm ukoll il-fortizza tas-Silġ li ġiet mibnija fl-1883. Hawnhekk ukoll hawn il-monasteru tal-Karmelitani Skalzi. Jew kera tal-Patrijiet Tereżjani bħala ma jisema triq. U ħnaqtalkom il-kurzi tal dawk li qed jistaqsu li x'aktarx huma ftit imma li jixtiequ jkun jafu għaliex jgħidula tas-Silġ m'hemm ġrajja interessanti. Dak kien hemm Papa illi ħolhom f'nofsa wissu bolja mimlija silġ. U l-ġrajja riedet kienet ġa maħsuba minn qabel li fejn kellu jitfaċċa dan is-silġ kellha tinbena kappella. Insomma, xi ħaġa hekk li nista' ngħidilkom imma li tradizzjoni ġriet waslet anke Malta li ma jagħmilx snow imma xort għandna kappella ddedikata lill-Madonna tas-Silġ. Ftit il-bot mill-Knisja tas-Silġ hawn sit storiku, is-sit tas-Silġ, illi dan il-post imur lura għal ħafna ħafna snin. U biex jiraq la triq jisema triq il-Patrijiet Tereżjani illi nkellmu Patri Tereżjani, illi ilu jafni mintu kont baby, ux vera fadil. Ek jgħidu. Għanna l-Patri jew Sebju, imma jentom Patrijiet Tereżjani jew Patrijiet Karmelitani Skalzi. It-tnejn, Patrijiet Tereżjani għagġejjem minn Santa Tereża. U Patrijiet Karmelitani Skalzi għax aħna Karmelitani u supposta din ħafin. U imminn tilbistu żarbu? Għaljena l-bistu għax inħossu l-bart. Patri, kemm ilek f'dan il-kunvent? No, kemm ilek f'dan il-kunvent. Snin kbar, il-fuq minn 30 sena. Xkont għadni tarbija jena, mhux hekk. U hawnhekk, kemm qegħdin nies u x'in il-funzjoni tagħkom? Na qegħdin tlieta, dan hija dar tar-retiri, huwa ġifieri għall-retiri kemm jista' jkun biss, tafhimni. Naċċettaw ir-tiri ta' ġurnata, ta' weekend, tafhimni. U anke ta' gruppi, għax għandna mamma fejn jistgħu joqdu. Dal-kultur li hawn hawnhekk, għadek il-mara li hemm hemmhekk qiegħda tnaddaf bħalissa. Ma tix tidher imma ma tix tidher. Biex jidħlu għall-irtiri. Hawnhekk huwa post fejn tiġi issipli lek innifsek mhux hekk. Issipli l-alla. Kemm lilek innifsek. Għax meta s-sipli l-alla, mbagħad s-sipli lek innifsek. U b'dik nirringrazzjak fader tal-għajtna hawnhekk u tal-li skomodajnik ftit. Ħaġa żgħira, nirringrazzja lilkom li ġejtu għandek fid-dar tagħna. U biex nagħlqu ħdejn għandna l-Fader Ħose, kif inti? Mhux ħażin, mhux ħażin. Qed narak mdawwar biż-żebbuġ int. Ejvi, x'aħna hawnhekk għandna żebbuġ, għandna siġġa taż-żebbuġ. U għanna ġifiri anki biex naslu z-żebuġ, għalina, produzzjoni tagħna. So, għalikom bissi u tofru għu kolla ħattiju? Ċili u kolli minni konaw ċeħbib, ġifiri li nistaw
Bien. Zambio io ta con un lao su alfa della su. Insomma, ja gira gira ecco qua lei. Isma io meno ne ringrazia con proset al post li anche vera sabieta e po al ashol con lo sei vere tamlo mal comunità. Da mo ci show proprietà, ne ci show tana wa. De zabuch le hobby da. Da una cadar tal ritiri. Grazie Hafna, u ħna niltaqgħu id-darba li jmiss.